Huwa evidenti li l-Prim Ministru m'għandux is-saħħa la morali u laqqas saħħa politika li jieħu deċiżjonijiet. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jitkellem dwar il-każ xokkanti tas-Segretarju Parlamentari Rossien Kutajar u d-deal li fih kien involut is-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech. F'kummenti lill-medja Bernard Grech insista li l-Prim Ministru Robert Abela qed jibża jiddeċiedi. Sfortunatament minn ġurnata l-oħra din qed tkun evidenti, lanqas kellu s-saħħa li ġiela tissospendi tal-inqas ruħha sakemm jekk hemm bżonn isiru l-investigazzjonijiet, però l-Prim Ministru jaf għandu jiċċara l-fatti u għandu jara x'azzjoni għandu jieħu fl-aħjar interess tal-poplu, fl-aħħar mill-aħħar għandu jaf u jifhem illi sakemm kull ġurnata li tgħaddi l Rossien Kutajar tibqa' fil-pożizzjoni tagħha jfisser li jkun qed jitjaqu allura il-kunsens, jkun qed jitjaqu l-appoġġ u allura anke il-protezzjoni fil-qasam politiku waqt li tibqa' għaddejja mix-xogħol anke politiku tagħha. Bernard Grech qal li Robert Abela qed iġib skuża meta jgħid li se jistenna l-investigazzjoni tal-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika u fakkar li talba l-investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Istandards dwar dan il-każ ma saritx minn Abela u din l-investigazzjoni qed juża biss bħala skuża biex ma jaġixxix. Il-Prim Ministru għandu obbligu lejn iċ-ċittadin Malti illi dak kollu mhux aċċettabbli u flimkien magħna l-koll il-politiċi għandna nsostnuh. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li kull sija li tgħaddi mingħajr deċiżjoni mill-Prim Ministru hija konferma ta' kemm l-impunità għadha tirrenja f'din l-amministrazzjoni u stqar li għalxejn il-Gvern qed idaħħal il-liġijiet biex ngħaddu mill-manival u biex jissaħħu l-liġijiet jekk imbagħad ikollna politiċi li jonqsu b'mod lampanti u jibqgħu ċassi. Dwar dawn l-allegazzjonijiet serji li juru rabta mill-qrib bejn Jorgen Fenech u d-deputat Laburista, Bernard Grech qal li dak li qed naraw iseħħ huwa frott tal-kultura tax-xejn mhu xejn ta' dan il-Gvern. Intant meta kienet jitkellem fuq l-inkjesta pubblika dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk hawn xi ħadd li qed jipprova jimmina l-inkjesta pubblika huwa il-Prim Ministru stess b'attakki kontinwi u pressjoni biex din tikkonkludi xogħla mill-aktar fis. Dan wara kummenti li għandha l-Prim Ministru fit-taraġġ ta' Kastilja fl-aħħar sigħat. Bernard Grech insista li l-Prim Ministru għandu jieqaf jikkummenta fuq l-inkjesta pubblika u jħalli li tliet imħalfin iwettqu xogħolhom fil-libertà kollha.